Il-Prim Ministru Robert Abela nawgura tkabbir tal-fabriki ta' Pharmadox Healthcare Limited fiż-żona industrijali ta' Kordin fraħal ġdid. Flimkien mal-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri, il-Prim Ministru żar ukoll ix-xogħol li għaddej fuq fabbrika oħra fl-istess kumpless industrijali. Id-direttur tal-kumpanija Peter Sejkel sostna kif l-investiment li f'dan il-proġett jaqbes is-6 miljun u nofs euro jikkonsisti f'estensjoni tal-fabrika eżistenti minn fejn qed joperaw u fabbrika oħra fl-istess kumpless industrijali. B'hekk dan l-investiment wassal biex ikunu disponibbli servizzi li jvarjaw minn produzzjoni tal-active ingredient li hu sustanza fil-mediċina sal-produzzjoni tal-mediċina li testjar, li pakkeġġjar u l-istampar fuq prodotti farmaceutiċi. Minn barrek it-tkabbir permezz ta' dan l-investiment wassal biex illum din il-kumpanija minn laboratorju ta' kimika ta' 25 metru kwadru għandha 1500 metru kwadru f'laboratorji differenti. Dan flimkien ma' investiment f'apparat speċjalizzat imħażem kapaċità għolja u blokka ġdida għal dak li hu magħruf bħala stability testing. L-investiment huwa riżultat ta' tkabbir li għamilna fl-aħħar 3 snin, tkabbir bla preċedent għalina fil-verità. Aħna kif spjegajt qabel nippruvaw dejjem nantiċipaw l-industrija fejn sejra. Hija industrija eżiġenti ħafna u nippruvaw kemm jista' jkun dejjem nkunu fuq ta' qoddim biex nkunu lesti għad-domanda li ġejja mingħand il-klijent tagħna. Wara li iltaqa' mal-ħaddiema fosthom xjenzati u speċjalisti f'din il-fabbrika ta' sidien Maltin u li jifdata blit-testjar ta' ħafna mediċini ġejjin minn fost l-aqwa kumpaniji internazzjonali, il-Prim Ministru Robert Abela sostna l-importanza tad-diversifikazzjoni f'setturi li diġà jeżistu u b'hekk it-tisħiħ tal-industrija tal-farmaceutika. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif Pharmadox bdiet bi ftit ħaddiema u llum qed tqarreb lejn il-200 impjieg ta' kwalità hawn sostna li pajjiżna qatt m'għandu jieħu suċċess ekonomiku ovvju anke wara li aġenziji ta' kreditu jinnotaw il-kisbiet ekonomiċi kbar ta' Malta. Ara ma jkunx hemm xi ħadd li jieħu tkabbir ekonomiku bħala for granted. Anzi, jekk it-tkabbir ekonomiku tħalleh f'idejn id-dilettanti, kriżi jkollok fil-pajjiż. Rajnija tiġri qabel l-2013. Qed nitkellmu 11-il sena ilu biss fejn dan il-pajjiż għadda minn momenti ekonomiċi li ma kienu sbieħ. Min-naħa tiegħu il-Ministru Silvio Xkembri sostna li l-espansjoni ta' Pharmadox, l-unika kumpanija tal-farmaceutika kompletament Maltija, hija turija tal-fiduċja li s-settur privat għandu fl-ekonomija ta' pajjiżna. Tenna kif dan ikompli awgura tajjeb għal futur ta' pajjiżna filwaqt li rimarka kif tkabbir bħal dan jista' jsir ukoll grazzi għal ħidma konġunta bejn entitajiet varji f'dan id-Dekasteru tal-Ekonomija, l-Indis u l-Malt Enterprise. S'dan it-tant il-Prim Ministru sostna wkoll mal-ġurnalisti l-importanza tal-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju u l-għażla ċara li din se tkun qed tippreżenta lill-poplu Malti Wawċi. L-għażla fit-8 ta' Ġunju se tkun waħda ċara ħafna. Jekk aħna se nkomplu bl-implementazzjoni b'saħħitha tal-manifest elettorali jew nagħmlux dak li stedinna biex nagħmlu Justin Xkembri illi tibda triq biex Bernard Grech isir Prim Ministru.